Fil-jiem li ġejjin se jiġi ppubblikat tender biex jiġi introdott servizz ta' trasport ta' mediċini bi-drones, inkluż bejn il-Gżejjer għall-Isptar Ġenerali Tawdex b'investiment ta' aktar minn €1,000,000. Dan ħabbru l-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġo Etienne Bela waqt konferenza l-erba' filgħodu fejn innota li diġà sar li testjar meħtieġ u qal li dan hu investiment favur iċ-ċittadini e kif qed jiġi ppjanat li jinġarru mal-11 tip ta' mediċina b'aktar ħeffa. Nitkellmu mediċini għal kanċer, fl-onkoloġija kif ukoll mediċini għal kundizzjonijiet fjammatorji kroniċi. Fl-istess ħin, is-sistema ta' drones ħatkun tista' twassal kampjuni mill-Isptar Ġenerali Tawdex għal ġo l-Isptar Mater Dei u allura riżultati importanti, pereżempju, f'każijiet ta' meningita jistgħu joħorġu aktar malajr u l-pazjent jirċievi kura aktar f'waqta. Il-Ministru kompla li t-tender se jara wkoll is-servizz ikun estis għall-entitajiet kollha taħt il-Ministeru, jiġifieri Residenza San Vincenz de Paul, l-Isptar Mater Dei, l-Isptar Ġenerali Tawdex u Ċentru Reġjonali għas-Saħħa Ċensu Mowran. Qabela temm jinnota li dan hu xhieda tal-impenn tal-Gvern li joffri l-aqwa servizz fil-kura tas-saħħa għal Maltin u l-Awċin kollha.